15-il sena minn Malta provat id-dritt ċivili ta' divorzju permezz ta' referendum storiku. Fil-Mika Silfurjana tellet serata kommemorattiva bit-tema 15 Years of Second Chances. L-attività ġabret flimkien persuni minn oqsma differenti tal-ħajja pubblika għal riflessjoni dwar il-progress fi drittijiet ċivili li seħħu f'pajjiżna matul dawn is-snin. Matul is-serata semma kif wara referendum daħlu bosta riformi oħra marbuta mal-gwaljanza u l-libertajiet ċivili fosthom iż-żwieġ ugwali, drittijiet tal-komunità LGBTIQ+, l-IVF u aktar protezzjoni favur in-nisa u l-minoranzi. Meta kienet għaddejja l-ġlieda ta' divorzju, jien kont diġà bil-kawża l-qorti dwar drittijiet ċivili, kont qed niġġieled għall-ID card, ċertifikat ta' twelid, qasam d'identità. Ġifieri anka s-semmija jaqbdek il-bar titkexkex fil-verità, netajt id-drittijiet u mbagħad mill-ħajja tiegħi inqalbet bħala roller coaster. Ġifieri netajt id-dritt, iżewwiġt ir-raġel li nħobb. Illum il-ġurnata nħossni li jiena forsi nkun tajnuna u mera għal min jixtieq joħlom u jespira l-affarijiet fil-ħajja tiegħu sbieħ. Matul l-attività, Dr. Deborah Xkembri qalet li dan l-anniversarju ma jfakkarx biss bidla fil-liġi, iżda jirrappreżenta rikonoxximent akbar ta' drittijiet tal-persuna u dritt għal ċans ieħor fil-ħajja. Fost il-kellima Orjetta Cardona, illi bħal Xkembri kienet attiva fil-kampanja favur id-dħul ta' dritt ta' divorzju f'Malta. Dak iż-żmien kont għaddejja b'separazzjoni jiena, ħadtu id-divorzju, ma milx użu minnu, però ġilit talih mhuwiex għal kawża personali, ġilit talih għax dejjem emment illi jekk xi ħadd ieħor jixtieq illi jerġa' jkollu ċans illi jibdi familja, m'għandniex inċaħduh minn dan iċ-ċans. Is-serata ġiet indirizzata wkoll minn Dr. Jeffrey Policino Orlando li rifletta fuq il-kuntest ta' dak iż-żmien fuq l-importanza li dan id-dritt ċivili jingħata lill-poplu Malti. U qal il-kampanja favur id-divorzju kienet pass importanti lejn Malta aktar miftuħa u inklusiva. L-organizzaturi qalu li 15-il sena wara il-messaġġ ta' din ir-riforma għadu rilevanti. Pajjiż aktar b'saħħtu huwa wieħed li jifhem ir-realtajiet tan-nies u jwieġeb għalihom b'ġustizzja u b'umanità.